wasalna l-studju ta' paraxa oħra u din il-ġimgħa il-paraxa iġġib it-titlu ta' Vajixlaħ li fiha sejrin nitkellmu fuq il-laqa bej Ġakob u ħuh Esaw. Nista' ngħidilkom mill-ewwel dina il-paraxa b'kollox insibu fiha madwar 16 il-suġġett differenti li fuq nistgħu nitkellmu ma bħalma dejjem ngħidu aħna nażlu tlieta partikulari u l-komplement inħalluh għal sena oħra u snin ta' wara. Illum ser ħanibdew billi nitkellmu fuq il-laqa li Ġakob kellu ma' Esaw u ma ninsewx illi Ġakob kien bħalma għedna issa fil-paraxat tal-ġimgħa l-oħra kien maħrub minn pajjiżu u kien qiegħed jerġa' jirritorna lura din id-darba mingħand ħatnu Laban. Allura qed naraw illi Ġakob ġej lura miżżewweġ lil Lea illi Laban taħ minflok Rakela u mbagħad iżżewweġ lil Rakela u iżżewweġ ukoll iż-żewġ konkubini tagħhom. Allura qed naraw li għandu 4 nisa. Illi minnhom dawn l-4 nisa ħarġu 12 il-tribu ta' Iżrael. 12 il-tifel illi kellu Ġakob plus u mbagħad li kellu wkoll tifla mingħand Lea li ħanitkellmu fuqha wkoll għax tissemma darba fil-Bibja bħala rakkont imma insibu rakkont tagħha interessanti ħafna wkoll anke fil-ktieb ta' Jaxer u allura llum nerġgħu nirriferu l-ktieb ta' Jaxer għall-ktieb tal-Ġust. Ejja ħalli naraw fuq x'qed titkellem il-paraxa llum. U insibu li Ġakob u għaw sejjer għaddej fi triq iltaqa' ma' ħuh Esaw illi miegħu kellu madwar 400 raġel u ma ninsewx illi Esaw il-kelma tgħidilna li kien kaċċatur tajjeb rajniha dina anke fil-ktieb ta' Jaxer illi kien kaċċatur kapaċi u mhux biss kien kaċċatur kapaċi tal-annimali iżda anke kien kapaċi jikkaċċja lin-nies. Ma ninsewx illi kien Esaw illi qatel lil Nimrod li wkoll kien kaċċatur ta' kalibru kbir. U l-ewwel punt tagħna allura naraw illi f'Ġenesi kapitlu 32 issa naqraw xi flus minnu ħanaraw illi Ġakob huwa imbeżza għal fatt li ser jintaqa' ma' Esaw għaliex għax ma ninsewx illi dak inseraq il-barkiet li suppost ingħata Esaw u ingħataw il-Ġakob. U Ġakob għadu qed jibża illi ħuh għad irid joqtlu. Tinsewx illi aħna l-ċedna fl-aħħar paraxa l-ġimgħa l-oħra telaq minn dar ommu missieru għax ħuh rid joqtlu. Ejja ħanaraw x'jgħid Ġenesi kapitlu 32 u ħanibdew minn vers 4. Imbagħad Ġakob bagħat qablu messaġġiera għand ħuh Esaw lejn l-art tax-xejr fl-inħawi ta' Edom. U ordnalhom u qalilhom hekk tgħidulu lil sidi Esaw araw il-lingwaġġ għax il-lingwaġġ li qed jintuża hekk huwa ħafna interessanti. Hekk għidulu lil sidi Esaw. Dan jgħid il-qaddej tiegħek Ġakob. Kont qiegħed ma' Laban u qbajt sa issa. Għandi baqar ħmiri mrieħel qaddejja rġiel u nisa u qiegħed nibgħat narraf lil sidi biex insib ħniena f'għajnejk. Qed naraw diġà qed jibża għax ser iltaqa' miegħu qed ifittex li ħuh juri ħniena miegħu qed jgħidlu inti sidi jiena l-qaddej tiegħek ejja ħankomplu vers 7. U l-messaġġiera reġgħu lura għand Ġakob u qalulu aħna morna dħuk Esaw u ġej jiltaqa' miegħek b'4 bit ruħ. Ġakob beda jibża u għamel f'qalbu u qassam in-nies li kellu miegħu l-imrieħel il-baqar u l-ġimla f'żewġ kampijiet. Interessanti li qasamhom f'żewġ kampijiet għaliex ma ninsewx illi il-poplu talla huwa maqsum fit-tnejn. Għandek id-dar ta' Ġuda u d-dar ta' Ġuzeppi. Sabiex ma ngerfxukomx, għalkemm meta nitkellmu fuq Iżrael nkunu qed nitkellmu fuq Iżrael kollu 12 tribu, imma meta niġu biex naqsmuhom fl-istudji nsibuhom bħala id-dar ta' Ġuda, iż-żewġ tribujiet ta' Ġuda u Benjamin, u
u l-10 tribwiet l-oħra li jissejħu id-dar ta' Izrael. Allura meta nkunu qed nirriferu għad-dar ta' Joseph, ta' Giuseppi, id-dar ta' Izrael, dejjem qed nirriferu għall-istess kamp. U allura qed naraw hekk il-Ġakob jaqsam il-familja tiegħu fit-tnejn, id-dar ta' Ġuda u d-dar ta' Izrael jew id-dar ta' Giuseppi. U kif qed ngħidu allura Ġakob ġej lura mingħand Laban qed jaħseb li ħuh għad irid joqtlu u ħareġ ukoll bi pjan kif jista' jagħmel biex isalva l-familja tiegħu. Ma ninsewx xedna kellu żewġ nisa u kellu żewġ konkubini u kellu ħafna bħalma qed naraw sefturi, kellu ħafna annimali u kellu wkoll it-tfal. U allura naraw li qed jipprepara biex jiltaqa' magħ Esaw. U kif preparhom? Preparhom billi kull mara imxiet ma' ulieda. Tinsewx li kellu ulied miż-żewġ konkubini, ulied minn Lea u ulied minn Rebekka. U naraw illi kif tgħidilna l-kelma issa nitkellmu fuqha, Ġakob poġġa lin-nisa tiegħu skont kemm kienu ħobbhom ħanejdu hekk. L-ewwel ma poġġa kien iż-żewġ konkubini. U mbagħad warahom poġġa lil Lea u wara Lea poġġa lil Rakela. Rakela ma ninsewx kien l-aktar li kienu ħobb propjament. Nafu li Ġakob rid jiżżewweġ ir-Rakela u kien ħatnu Laban illi bil-qerq taħ lil Lea. U mbagħad kellu allura jerġa' jiżżewweġ lil Rakela biex seta' jkollu lilha wkoll bħala martu. Magħhom kellu l-żewġ għaddejja, żewġ għaddejja li tefagħhom quddiem warahom kien hemm Lea u mbagħad wara Lea kien hemm Rakela, kollha bl-ulied tagħhom. U interessanti x'tgħidilna Ġenesi kapitlu 33 vers 3 naraw li meta iltaqa' ma' Esaw Ġakob niżel wiċċu mal-art għal 7 darbiet. 7 darbiet niżel jagħti qima lil ħuh. Xi ħaġa li semmejna fil-istudji li għamilna fuq ħajja ta' tifħir u qima fejn qed naraw li fl-użanza tan-naħa tal-Lvant hija li meta inti tiltaqa' ma' xi ħadd li tqisu bħala superjur tiegħek li huwa xi ħaġa fuqek, inti tmil mal-art biex turi rispett. U din hija xi ħaġa li kien qed jagħmel Ġakob. X'kien qed jagħmel meta kien qiegħed jinżel wiċċu mal-art quddiem ħuh biex itih rispett, dina l-mossa hija qatt ta' sottomissjoni. Bħalma għedna anke meta tiġi biex tagħti qima l-Alla tinżel wiċċek mal-art sottomissjoni. Il-Alla qed tgħidlu inti qiegħed fuqi, jien qiegħed taħtek, jien qiegħed hawn biex nagħmel dak li inti tgħidli. Inti s-sit jiena l-qabbej, hekk qallu Ġakob lil Esaw. Allura qed naraw li issa mhux Ġakob biss qed juri sottomissjoni taħt ħuh Esaw, imma anke l-qaddejja tiegħu u anke n-nisa tiegħu kemm Lea u kemm Rakela. Kollha niżlu wiċċhom mal-art biex iqimu lil Esaw. U x'kien qed jagħmel hawnhekk Ġakob meta kien qiegħed imil wiċċu mal-art quddiem ħuh. Ejja ħanaraw x'kien qed jagħmel. Kien qiegħed jirritorna l-istess barka li kien ħadlu b'qerq mingħand missieru tinsewx illi Esaw kien xtara l-prima ġenitura mingħand ħuh u mbagħad fuq parir ta' ommu Rebekka mar għand missieru u xjed fuqu l-ġilda tal-annimali bis-suf missieru li ma kienx jara Iżak ħaseb li kien Esaw taħ il-barka li kellu jtieħ u għaldaqstant spiċċa Ġakob irċieva il-barka li suppost irċieva Esaw. U għalhekk Esaw kien irrabjat u għalhekk Esaw rid pjuttost joħroġ għalih, rid joqtlu u hawnhekk qed naraw il-Ġakob jirritorna dika il-barka lura lejn ħuh Esaw. Ejja naraw x'qallu eżatt Iżak lil Ġakob meta bielkom minflok Esaw. U din l-barka nsibuha f'Ġenesi 27 vers 29 fejn taqra hekk. Lilek qed jaqdu l-ġnus u quddiemek imilu l-popli. Inti tkun l-aqwa fost ħutek
u qudiemek imilu iwliet ommok. Mela x'qallu? Qallu qudiemek imilu l-popli inti tkun l-aqwa fost ħutek. X'qed jagħmel Ġakob issa? Issa Ġakob qed jiġu qudiem Esaw. Niżel iqimu qed jgħidlu inti s-siti l-qaddej, inti l-aqwa mhux jiena, qed jirritorna dik il-barka li kien saraqlu fl-istess ħin qed ikun sottomess taħt ħuh. Ma kienx qed itieħ lura il-primogenitura dik baqgħet taħt Ġakob, dik baqgħet għand Ġakob, imma Ġakob kien qed jirritorna biss il-barka li missieru tagħ. Issa, allura x'qed naraw? Qed naraw lil Ġakob jagħmel dak li Esaw suppost kellu jagħmel lil Ġakob. Xiġifieri, suppost kont il-barka li rċieva Ġakob kellu jkun Esaw li jinżel wiċċu mal-artu jqimu. Imma hawnhekk qed naraw bil-maqlub huwa Ġakob li niżel iqim lil ħuh, niżel wiċċu mal-art. U diġà din tkellimniha nerġa' nsemmi fil-talim li għamilna ħajja ta' tifħiru qima fejn edna isma' il-fatt li inti tinżel wiċċek mal-art biex tqim il xi ħadd inti qed turi rispett, inti qed turi qima lejn dik il-persuna u qed tgħidilha isma' inti għandek pożizzjoni superjura fuqi. Inti s-sit u jiena il-qaddej. Għalhekk qedtilkom li tmil quddiem xi ħadd huwa sinjal li qed tissottometti ruħek taħt dik il-persuna. Fil-każ tagħna aħna dik nagħmluha ma' Alla bħalma qedtilkom ukoll fil-kors tat-tifħir u l-ħajja ta' tifħir u qima f'dak il-programm għalkemm aħna ġieli ninżlu wiċċna mal-art biex inqimu lil mulej, imma il-fatt li inti sottomess taħt Alla jfisser li inti tgħix taħt l-istruzzjonijiet ta' Alla. L-istruzzjonijiet li huwa tagħna inti timxi mihom biex turi l-Alla li inti sottomess taħtu. Jekk inti m'intix qed timxi minn dak l-istruzzjonijiet allura inti ribellus u m'intix qed tgħix taħt is-sottomissjoni ta' Alla l-Missier. Ejja ħanaraw it-tieni punt issa, dak kien l-ewwel punt mela qed naraw Ġakob ġej lura qassam il-familja tiegħu tefa' quddiem l-inqas li kien bħala ngħidu hekk bl-Ingliż ngħidu poġġihom f'pożizzjoni ta' vanguard biex jilqgħu huma l-ewwel jekk inqala xi ħaġa jieħu lilhom bħala skjavi joqtol lilhom jekk ħajoqtolhom imma l-oħrajn in-nisa tiegħu Lea u iktar u iktar Rakela kienet fuq wara setgħu jaħarbu. Ejja ħanaddu għat-tieni punt. It-tieni punt nafu li Ġakob f'dina il-paraxa jiġġieled ma' messaġġier tal-mulej. Interessanti dana il-passaġġ il għaliex naraw li wara dik il-ġlieda li Ġakob kellu ħareġ spiċċa jimxi intsappab. U hawnhekk qed naraw żewġ affarijiet. L-ewwel il-fatt li ħareġ jimxi intsappab ma jfissirx li huwa tilef. Ma ninsewx li Ġakob wara dik il-ġlieda mal-messaġġier tal-Alla ħareġ rebbieħ. Għalhekk il-messaġġier ma setax jelbu għax ma setax jelbu taħ daqqa fil-ġemb tiegħu u spiċċa itsappab. Il-fatt li spiċċa itsappab hawnhekk huwa xi ħaġa interessanti. Il għaliex qed jurina li meta aħna niltaqgħu verament, meta aħna niġu wiċċ imbuċċ ma' Alla. Jekk aħna verament nagħtu ħajjitna lil Alla, aħna nispiċċaw nimxu mod differenti. Ma nibqgħux issa nimxu mod pagan, issa nimxu mod differenti. Id-differenza bejn kif dak li ġralu Ġakob għal dak li ġrilna huwa li Ġakob kien jimxi tajjeb u spiċċa jitsappab u aħna waqt li qed nimxu tsoppab fid-dinja il-moment li ntqajna mal-mulej, il-mulej jiġborna jżomm minn jdejna jmexxina u suppost allura issa qed nimxu dritti. Meta nispiċċaw nimxu bħal Ġakob, meta nirrebellaw u neqgħu nirrebellaw sakemm Alla jkellu jbiżbiżin, Alla jkollu jċanfarna, u mbagħad meta Alla jċanfarna għalkemm iċ-ċanfira tal-Alla hija ħelwa imma ħafna joħorġu jimxu jitsappu minnha. Il-għaliex għax ma tistax teqpa' inti tajtina tal-mulej, ma tistax teqpa' tgħid li inti
Kristjan u teqpa tikser il-kmandamenti u tikser il-liġi, xi darba Alla se jċanfrek, xi darba Alla ħajġibek f'sessik u l-mument li jagħmel hekk tispiċċa bħal Ġakob timxi tsappab. Imma dan huwa is-sabiħ tal-kelma tal-mulej meta niġu biex niddiskrivu bħalma dejjem nidilkom jien. Il-kelma ma tridx biss taqra, imma rridu naraw ukoll xi tfisser. Bħalma qedtilkom ukoll Ġakob għalkemm spiċċat sappab kien ħareġ rebbieħ, ħbib tiegħi. Tant ħareġ rebbieħ illi ħareġ imbierek irċieva barka. X'qallu l-messaġġier? Qallu le, qallu musser nitlaq qabel tberikni u nofrilek sagrifiċċju. L-fatt li Ġakob offra sagrifiċċju l dan il-messaġġier jurina l dan il-messaġġier ma kienx messaġġier komuni, ma kienx anġlu, bħalma ħafna jirreferu għalih, imma ħafna jemnu jiena waħed minnhom li kien Jaxua innifsu li der u kellem il-Ġakob. Illa lix l-anġlu ma jirċevux qima, l-anġlu ma jirċevux sagrifiċċji. Il-fatt li Ġakob għallu berikni u nagħmellek sagrifiċċju, mill-fatt il-messaġġier ma rrifjutax dan is-sagrifiċċju ifisser li kien xi ħadd li jista' jirċievi dak il-qima dik it-tip ta' sagrifiċċju, u allura dan nafu li ma kien ħadd ħlief Jaxua li setta jagħmel dan. It-tielet punt tal-paraxa huwa fejn għandna punt interessanti li ħanoħorġu mill-ktieb ta' Jaxer. Huwa issa qed naraw il-Ġakob jerġa' jitlaq, fil-fatt reġa' qarraqna oħra bħuh, illa li xħuħ għallu imxi tlaqna ħammorru lura flimkien. Għallu le ma tarax għallu jiena nsappab, jiena nimxi bil-mod, għandi ħafna annimali, għallu ħanżommok milli timxi bil-pass tiegħek. Għallu mur, għallu s-sena niġi naqra bil-mod warajk. Huħ għallu ma jimportax mela ħalli xi nies minn tiegħi miegħek biex jindukraw jieħdu ħsibek fi triq. Għallu leħi m'għandekx għalfejn. Għallu tħabber rasek xi, għallu hu kollox mur, għallu jiena ġej warajk naqra. U hekk għamel ħuħ, Esaw telaq bin-nies tiegħu u Ġakob telaq warajh sakemm x'imkien sab xi kantuniera u l-kelma tgħidilna dar għal triq tiegħu biex jaqbad it-triq għal ġewwa Xeħem. Imma hawnhekk ġewwa Xeħem huwa il-post fejn naraw it-tifla ta' Ġakob issa l-uniku tifla li kellu ma ninsewx li sissa Ġakob kienet kellu 11 tifel, kienu ma twelidx Benjamin, kienu twelid biss Giuseppe minn Rakela, imma Lea kellha wkoll tifla li kien jisimha Dajna. U dina Dajna naraw li kienet dika ġbejba illi meta kienu ġewwa Xeħem l-istess persuna bl-isem ta' Xeħem kien irrejpja wara li ħarġet mid-dar u marret tara il-villaġġ waħedha. Xi ħaġa interessanti li nsibu fil-ktieb ta' Jaxer u ma nsibux fil-Bibja hija li meta Esaw kien ġej biex jiltaqa' ma' ħuh Ġakob diġà għadna fil-bidu li beża u beża l-ħafna raġunijiet. U l-ktieb ta' Jaxer jgħidilna li lil Dajna Ġakob ħbija ġo speċi kaxxa. Dak li rridulu bl-Inglis chest. Poġġija ġo fih u ħbija. X'inhi r-raġuni li ħeba din it-tifla minn ħuh Esaw? Hawnhekk fejn jidħlu ċertu studi, hawnhekk fejn tidħol issa il-kultura tan-naħa tal-Lvant illi f'ċerti pajjiżi għadha sal-lum, imma din hija kultura antika ħafna. Ġakob kellu jaħbil il-Dajna għax beża li jekk jara Esaw kien joħodha biex jiżżewwiġha. Issa ma ninsewx żewġ affarijiet. Esaw u Ġakob kienu tewmin. It-tnejn kienu imdaħla fi żmien, it-tnejn kellhom naqa' ta' żmien mhux ħażin, speċjalment biex tiġi tiżżewweġ tifla ta' 10 snin, imma dik kienet il-kultura ta' dak iż-żmien. Bħalma hemm miktub ukoll fil-ktieb ta' Jaxer għalkemm ma naħsibx li forsi semmejnielkom di, illi meta Rebekka iltaqet ma' Iżak kellu 40 sena, Rebekka kienet għandha 10 snin. Dawn huma kollha fil-ktieb ta' Jaxer. U l-istess fil-każ ta' Dajna nafu li meta ġiet irrejpjata Dajna minn Xeħem kellha bejn wieħed u ieħor 13 il-sena. Allura
nafu illi min-naħa l-oħra bejn waħed u ieħor meta Ġakobb iltaqa' ma' Esaw Dajna kellha x'imkien bejn l-10 u it-13 sena tgħidla għaliex qed tajtek Martin. Illa għaliex nafu minn Ġenesi kapitlu 34 vers 17 illi Ġakobb qabel mar ġo Xeħem mar ġo post ieħor u tella dar hemmhekk u bena il-maqjel tiegħu għall-annimali l-imqawel tiegħu għall-annimali u dan nsibuh f'Ġenesi 34 vers 17 fejn jgħid hekk. U Ġakobb refa l-kamp u rħiela lejn Sukkot u bena hemm dar u mwaqel għall-imrieħel tiegħu. Għalhekk semma l-post Sukkot. Mela allura qed naraw issa li qabel mar Xeħem waqaf ġewwa Sukkot, bena dar u bena anke fejn jemru l-annimali. Ovvja da ma milx ġimgħa kkampjat, ma milx 15 ikkampjat. Anke jekk stess naf, ma nistgħux ngħidu kemm għamel, il-fatt hu illi Dajna kienet għadha tifla żgħira u l-istudjużi jgħidu li kienet bejn wieħed u ieħor ta' 10 snin meta kellu jaħbiha minn ħuh Esaw li kien fl-età daqs Ġakobb. Imma din hija l-kultura ta' dak il-pajjiż. L-istudjużi jgħidu wkoll fil-fatt għalhekk Dajna ġrala li ġrala illi ġiet irrejpjata minn persuna li mhix tal-Patt li kienet pagana illa għaliex l-istudjużi jgħidu li ma minx illi ħeba lit-tifla minn ħuh u allura biex speċi Alla jpattilu permetta li t-tifla tiġi irrejpjata minn xi ħadd mhux tal-Patt. Barka xejdu l-istudjużi mhix qiegħda fil-Bibja. Ir-raba' punt f'dina il-paraxa tal-lum huwa xi ħaġa oħra interessanti li ma tantx nistennew li ħaniltaqgħu magħha, speċjalment meta qed nitkellmu fuq Ġakobb, meta qed nitkellmu fuq il-bniedem illi minnu ħarġu it-tribujiet ta' Iżrael, meta qed nitkellmu fuq persuna illi Alla tant birek illi qallu inti issa mhux ħajismek aktar Ġakobb, qallu inti issa jismek Iżrael. U inti ħajkollok ħatired l-art u ħajkollok ħafna tfal. Inti ħatired il-weda li jien għamilt ma' missierek Abram. Interessanti għaliex għax ma ninsawx li Abram kien in-nannu ta' Ġakobb u Abram ma naraw imkien li kien idolatra minn xkunitu, ma ninsawx xedna li trabba ma' Noe, trabba ma' ibnu Sem u kien Noe u Sem li jarmuh it-tora għalhekk Kajja sejjaħlu biex joħroġ minn ġo Babilonja u jaqsam man-naħa l-oħra u jmur fl-art ta' Kanan u naraw li Abram dejjem baqa' fidil lejn Alla l-missier. L-istess għamel Iżak. Iżak qatt ma ħareġ mit-triq tiegħu dejjem baqa' miexi fl-istruzzjonijiet tal-Alla kien biss Ġakobb illi kultant kien iħobb jagħmel xi waħda minn tiegħu milli qed naraw mill-ħajja ta' Ġakobb. Fil-fatt ħafna jgħidu li Ġakobb huwa il-qarrieq minn mhux minn xkunitu minn twalidu, prova jqarra anki fit-twalid, prova jżomm il-ħuħ biex joħroġu l-ewwel. Imma ejja naraw x'ġara Ġakobb meta issa kien sejjer ser jitlaq sejmu lej Betel. Tinsawx Betel tfisser id-dar ta' Alla. Betel huwa il-post fejn Ġakobb kellu dik il-ħolma tas-sellum li semmejna fil-paraxà tal-ġimgħa l-oħra u qal tassew hawnhekk hawn Alla tassew hawnhekk hija dar Alla. Betel dak li tfisser, Betel tfisser dar Alla. Bħalma għedna qed nippreparawlkom ta' studju fuq dan huwa l-istess post fejn Alla dejjem għażel biex jinżel bil-preżenza tiegħu jiltaqa' mal-bniedem. Ejja naraw kemm interessanti dal-passaġġ qasir imma xejn nitkellmu fuq ħataraw kemm verament fih x'tomod. Kapitlu 35 ta' Ġenesi minn versi 1 sa 4. U Alla qal il-Ġakobb u itla lej Betel u għatem. Tella immartal lill-Alla li derlek meta kont maħrub minn quddiem ħuk Esaw. Taraw għal qed jirreferi għal dak il-famuż episodju meta ħarab mid-dar ta' missieru ħabbaħu Esaw u waqt li kien rieqed ħolom dik il-ħolma u dellu l-mulej fiha.
Qed jgħidu mur tellem Marta għalfejn kont dertlek jiena. Vers 2. U Ġakob qal lin-nista daru u l-kull min kien miegħu, wara x'qallhom, in-nista daru u kull min kien miegħu. Warbu lill-allat barranin li hemm f'nofskom, tnatfu u bidlu ħwejjiġkom. Imbagħad inqumu nitilgħu Betel u ntellaw hemm artal lill-alla li weġibni meta kont filhem u baqa' miegħi fit-triq li kont Bat. U taw lil Ġakob l-allat kollha barranin li kellhom u l-imsielet li kellhom f'widnejhom u Ġakob radamhom taħt il-balluta taħdejn Sekem. Għaliex interessanti dan il-passaġġ? Interessanti għaliex qed naraw li Ġakob bil-familja tiegħu, bil-poplu tiegħu li kellu s-servjenti u dawk kollha li kienu miegħu, għalkemm dana kien bniedem li dellu Alla, kien bniedem li Alla kien qed jagħżel biex ikun missier Iżrael, imma xorta kien imdawwar bl-idoli fil-familja tiegħu stess. Ma ninsewx illi meta Rakela telqet ma' Ġakob mingħand missiera Laban ħalbet anke statwi idoli. X'inhi r-raġuni? Mhux kulħadd jaqbel hawn min jgħid illi ħadithomlu biex missiera ma jiqpax iqimhom. L-istudji jgħidu li missierhom kien missier Rakela kien ifittex daw l-idoli daw l-istatwi biex ituh ċertu informazzjoni, meta kien ikollu bżonn xi informazzjoni xi pari kien imur jitlob qudiemhom. U allura l-istudjużi jgħidu Rakela beżat illi daw setgħu jirrevelaw fejn kienu sejrin Ġakob u n-nies kollha li telqu miegħu mingħand Laban u setgħu jikxfuhom u seta' Laban imur warahom. Għalkemm xorta hekk ġara l-avolja ħaditlu daw l-istatwi. Allura l-mistoqsija toħroġ waħedha. Għaliex verament Rakela ħadithom daw l-istatwi? Imma dak huma studji oħra mhux qegħdin fil-rakkont tagħna tal-Bibja, ir-raġuni għalfejn nafu biss li dan il-poplu kellu idoli folots. U mhux ta' idoli folots biss tgħidilna wkoll li anke tawh l-imsielet li kellhom f'idnejhom, vers 4. Għaliex tawh l-imsielet li kellhom f'idnejhom? Għax f'ċertu kultura l-imsielet ma kinux biss ornament biex issebbaħ lilek innifsek bihom, imma kultant l-imsielet kienu wkoll għodda ta' kontra is-saħtiet, kienu speċi kontra il-mamul, kienu affarijiet pagani. Għalhekk tgħidlek illi anke l-imsielet li kellhom f'idnejhom taw, għax issa qed jordnalhom Ġakob biex ma jibqgħux iqimu dal-allat, imma issa ħanqimu lill-Alla qed jgħid illi ħellisni mis-saram li kont fih u baqa' miegħi u baqa' mixi miegħi fit-triq u ħariġni mit-triq li kont qabadt u baqa' mixi miegħi fit-triq li qabbadni hu. Allora x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw illi Ġakob iddeċieda li jimxi wara Alla meta għaraf illi għadsi iddeċida li jiddependi fuq Alla. Meta verament iddeċida li jiddependi biss fuq Alla, Ġakob ordna sabiex jinħarqu jitneħħew l-idoli. Sa dakinhar jista' jkun illi Ġakob kien qed jippermetti n-nies li kellu miegħu illi ma jadurawx l-Alla tiegħu imma jadoraw allat oħra. U ma niskantawx biha di ħbib tiegħi. Reġuni hija xi ħaġa li ħafna jagħmlu anke llum. Anki dak ħafna li jgħidu li huma kredenti, ħafna li huma Kristjani jagħmlu l-istess ħaġa. Ma ninsewx idolu għal dak li ma jemminx, għal min ma jemminx b'Alla, l-idolu huwa Alla tiegħu. Għandu xi ħaġa oħra flok Alla. Dak l-idolu għal min ma jemminx, l-idolu tiegħu ħa post Alla. Imma għal min jemmen. Hemm dik il-famuża ġlieda bħalma Ġakob rajna jiġġieled mal-messaġġier ta' Alla. Kultant min jemmen l-istess bħal Ġakob nagħmlu. Kif qedtilkom, għal min ma jemminx l-idolu ħa post Alla. Għal min jemmen, għal kredent, qed nerġa' ngħid anki dawk li jissejħu Kristjani. L-idolu jista' jkun xi ħaġa li ma joħux post Alla ma jikkompeti ma' Alla.
jikkompeti ma' Alla. Tisma' nies jargumentaw fuq affarijiet li xejn ma jagħtu glorja lil Alla. Tisma' nies jitkellmu fuq sports. Sports li meta tmur taraħ dal-sports, ħlif ma tarax fih tim jixtru lil ieħor, nies fil-grounds pereżempju jidaw u joffendu l-Alla u joffendu lill-partitarji, is-supporters joffendu l-xulxin, dan huma affarijiet li ma jagħtux glorja l-Alla u la ma jagħtux glorja l-Alla, Alla jdenna ħarbuhom. Se nitkellmu fuq da, dan l-affarijiet se nitkellmu fuq kif inkunu qaddis, Alla jden nisma' ħarbuhom dak l-affarijiet, mhux issib Kristjani jargumentaw jiġġieldu bejniethom fuq dal-affarijiet minnu l-aqwa tim. Allora x'qed ngħid, ma ħadux post Alla, ma iva ta' jikkompetu ma' Alla. Għadak issib Kristjani li jattendu ċertu postijiet ta' divertiment li ma jagħtux glorja lil Alla. Meta inti għandek postijiet fejn jaqgħu n-nies jixorbu l-alkoħol, jiskru, fejn għandek nies li jiġu hemmhekk bl-iskop ta' sess pervers ġew moħħhom, nies li qed jiksru l-liġijiet kollha tal-Alla, postijiet ta' divertiment tafu x'jiġri ġo fihom, tafu min ikun hemm ġo fihom dawn il-postijiet, Gentlemen's Club u ħafna postijiet bħal dawn. U ssib minnu Kristjan u anke jaħdem f'daw il-postijiet. Postijiet li ma jagħtux glorja l-Alla. Illa għaliex għax dak l-oġġett li l-persuna, l-kredenti hu pjaċir jagħmel ma jridx jitilqu. Jemmen f'Alla ta' imma ma jistax jitilqu dak l-oġġett, dak għax-xogħol, dak is-support, dak it-tim, dik ix-xi ħaġa, dik il-kanzunetta, dak il-grupp qiegħed jikkompeti ma' Alla. Per eżempju, min jgħidlek isma' jiena għandi bżonnu l-Alla ta' ma l-idolu tiegħi irridu wkoll. Jiena għandi bżonnu l-Alla ta' imma għandi bżonn iż-żbuħija tiegħi wkoll, speċi tara ħafna jinżebaw, ħafna nies vanitużi, ħafna make-up anki żejjed kultant. Dilla lix mela Alla mhux sabiħ ħalqek. Hemm ħafna affarijiet ta' minn daw fuq ix nitkellmu. Aw minn pereżempju ma jattendilekx il-fellowship għaliex għax irid immur il-ġim ta'. Efhem inħobbu l-Alla ta' ma nistax ma mmurx il-ġim. Hemm daw l-affarijiet jikkompetu ma' Alla, ma jeħdux post Alla. Għax tiskanta jmurlek il-ġim bil-earphones fid-dneħ, x'qed tisma' ħabib, qed nisma' talk, qed nisma' praise and worship ta' waqt li qed fuq l-airwalker pereżempju. Imma qed taraw dal-affarijiet jikkompetu ma' Alla. U hawnhekk fejn irdu noqogħdu attenti li ma jmurx jiġrilna l-istess bħalma ġralu Ġakob u jkollna mbagħad ngħaddu minn kriżi u meta naslu f'dil kriżi ma nifulħux aktar u mbagħad orrajt isma' għandi bżonn l-Alla ta' mela isma' ħawarrab il-ġim issa. Mela ara mhux se mmur noqgħod nara l-futbol illum ta' mhux noqgħod niġġieled fuq it-tim tiegħi. Le llum mhux se mmur nieħu ġiex drinks paċeville għax għandi bżonn l-Alla ta' xara kif jien imkisser spiritwalment għax ara x'ġarali ara kemm jimmuġuh illum. Meta niġu f'dak l-estremità mbagħad nagħmlu bħalma għamel Ġakob. Inwarbu l-idoli u nimxu wara Alla. Sakemm tara fl-għandek bżonn timxi wara Alla u teqpa' mixi wara Alla ma tkun qed tagħmel xejn ħażin. It-tendenza tal-bniedem illi wara ftit ninsew. Ħafna nafu x'qed ngħid meta ngħid hekk. L-aħħar punt żgħir tagħna huwa li wara Giuseppe Rakela mbagħad kellha lil Benjamin. Il għaliex qed insemmu l-Benjamin. Il għaliex meta naraw xi tajt il-paraxà mit-Testament il-ġdid tidħlilna issemmilna il-vers ta' Filippin kapitlu 3 vers 5 fej Pawlu jgħid li isma' jiena mit-tribù ta' Benjamin, Lud daqs il-Lud, Farizej daqs il-Farizej. U x'qed jgħid Pawlu qed jgħid isma' jiena mit-tribù ta' Benjamin. Għaliex interessanti din. Dina xi ħaġa li nitkellmu fuqha meta niġu issa
biex nitkellmu fuq il-paraxa x'ġara fl-Eġittu fi żmien Giuseppi, imma nafu li meta Giuseppi marru ħutu għandu u għallhom li kien ħuhom, għallhom morru ġibu l-missieri. Għallhom imma ħallu lil Benjamin iż-żgħir hawnhekk. Huma ma ridux. U beżaw, għallu ħajmut missieri, jaħseb li ġralu xi ħaġa, għallhom ħallu lil Benjamin hawnhekk. Għaliex il-Benjamin? Interessanti ħbib tiegħi. Interessanti, għaliex Benjamin huwa dak li qiegħed fin-nofs bejn it-tribu ta' Ġuda u l-10 tribujiet l-oħra imxerda mad-dinja kollha. Ġifieri, it-tribu ta' Ġuda huwa dak li jersaq lejn Alla biss permezz tat-Torah. L-10 tribujiet inferxa mad-dinja kollha, dawk li llum jissejħu Kristjani ħafna minnhom, jersqu lejn Alla permezz ta' Jaxua biss. Huwa it-tribu ta' Benjamin illi qiegħed fin-nofs u jressaq daw it-tnejn sabiex jiġu fl-istess linja bħat tribu ta' Benjamin u jaduraw lil Alla permezz ta' Jaxua billi josservaw it-Torah. Għalhekk Giuseppe għallhom ħallu ħaw il-Benjamin. Benjamin kien dak li kien se jerġa' jaqgħad żgur il-ħutu flimkien ma' missieru miegħu. Jekk ma kienux ġejjin ħabba Giuseppe, kienu se jiġu ħabba Benjamin. Studju interessanti ħafna nitkellmu fuqu il-qudiem biex nikkonkludu l-paraxa tal-lum tiegħi noqogħdu attenti. Għaliex xi ħin jew ieħor kollha nirribellaw kontra Alla. Il-kelma tajda di. Kollha nirribellaw. U għalhekk għandna bżonn il-Jaxua. Għax kultant niksru il-liġi tal-Alla ma neqgħux nimxu warha. U għandna bżonn il-Jaxua biex jgħinna, biex iqajjimna. U jerġa' idaħħalna nimxu fl-istess passaġġ illi mexa hu. Imma ma ninsewx illi anke meta nkunu qed nitilfu bħal Ġakob inkunu qegħdin nirbħu. Ġakob tilef il-mod li jimxi sew, beda jtsappa. Imma ħareġ rebbieħ, irċieva barka ma ntilmu lej. U spiċċa missier Iżrael, tinsewx. U allura bħal Ġakob it-triqija twila, hemm ħafna x'nitalmu, ejja matul il-mixja tagħna f'din it-triq naħbu l-idoli li għatanna ġewwa fina, dawk l-idoli li jikkompetu malla, ejja nordmuhom x'imkien f'din it-triq li aħna mixin u ma nerġgħu qatt lura biex noħduhom minn hemmhekk. Allura nafa ħbib tiegħi sakemm narakom għal paraxari mis-ġimgħa d-dieħla, insellmilkom f'ismi u f'isem sħabi ta' Messianic Malta u Living Torah Ministries. Shalom.